Aktar membri tal-Kabinett Laburista komplew jonqsu milli jikkundannaw lil Konrad Mizzi u l-proġett tal-Electrogas. Proġett li rabatna biex nixtru 70 sa 80% tal-enerġija minnu, rabta li tfisser li qed inħallsu flusna anke meta ma nużawx l-enerġija tal-Electrogas. Apparti minn hekk, minħabba dan il-proġett tal-Labor fuq perjodu ta' sena u nofs ħallasna aktar minn 10 miljuni żejda għall-enerġija. Dan jasal wara nuqqasijiet kbar li saru waqt li nħema d-deal tal-Electrogas li fuq id-dimnet tiegħu kien hemm Konrad Mizzi u l-konsulent ta' Joseph Muscat, Robert Abela. Iżda il-membri tal-kabinett tal-istess Abela mhux talli ma jikkundannawx dan id-deal talli faħruh u saħansitra jippruvaw iqarqu bil-poplu Malti u Awċi. Għalfejn bħala gvern għadkom ma kundannajtux il-proġett tal-Electrogas? Il-proġett tal-Electrogas huwa proġett importanti ferm għal pajjiżna u naħseb illi hemmhekk saret qalba importanti ferm li morna anka sistema tal-gas illi tniġġes ferm inqas fil-waqt li traħsu l-kontijiet. Il-Partit Laburista permezz ta' Konrad Mizzi berba wkoll 10 miljun euro fil-proġett tal-Wind Farms fil-Montenegro, dan apparti li ħafer anke 40 miljun euro f'taxxa lill-Electrogas. Fl-aħħar ġimgħat, The Guardian ippubblikat rapport li juri kif aħna il-Maltin qed inħallsu 7 darbit iktar għal gas minn pajjiżi oħrajn fl-Ewropa. Il-kont tad-dawl tiegħek huwa ola minn dak li suppost hu. Dan kollu jasal wara d-deċiżjonijiet li ħa Konrad Mizzi meta kien Ministru u Deputat mexxej tal-Labor, deċiżjonijiet li l-poplu Malti u Awċi għadu qed iħallas għalihom sal-ġurnata tal-lum. Mistoqsi jekk jikkundannax l-aġir ta' Konrad Mizzi li ħarab milli jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex iwieġeb għal emilu, is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi irreferina għal dak li qalu sħabu fil-PAC kif qed ikunu ordnati li jagħmlu id-deputati tal-Labor meta mistoqsijin dwar Mizzi. Madankollu jidher ċar li Zrinzo Azzopardi għamel kif ordnalu Robert Abela iżda ma kienx jaf dwar xiex qed jitkellem kif jixdu dawn il-filmati. Naħseb illi l-membri parlamentari tagħna fuq il-PAC kellhom pożizzjoni ċara ferm matul din il-ġimgħa. X'kienet il-pożizzjoni? Kienet ċara ferm u naħseb illi ħarġet mod ċar il-pożizzjoni li ttieħdet. Taf x'inhi imma l-pożizzjoni, taf x'pożizzjoni għadu? Il-pożizzjoni kienet waħda ċara illi Tispjegali x'inhi? Le, kienet pożizzjoni ċara ferm u naħseb illi m'hemm aktar lok ta' spjegazzjoni. Kinko Tajjar, Net News.